Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Qegħdin tarfuh dan il-ħoss. Liema strument mużikali taħsbu illi qed jagħmel din il-melodija? Ekku, il-kitarra. Il-kitarra hija waħda mill-aktar strumenti favoriti tiegħi. Araw, il-kitarra ikun fiha 6 kordi. Kull waħda hija nota differenti. U għalhekk kull nota tagħmel ħoss differenti. Kull nota nirreferu għaliha bitra mill-alfabet. Jeżistu tipi ta' kitarri differenti. Araw, din hija kitarra tradizzjonali u din hija kitarra elettrika. Din il-kitarra tagħmel ħoss qawwi ħafna, isimgħuha ftit. Dan x'inhu dal-ħoss? Ara tetu, dik il-kitarra ta' Nunu. Imbinti taf iddoq il-kitarra tetu, jew qed tafas bla doċċ. Ara wasal Nunu. Nunu qed jgħid lil tetu li biex iddoq il-kitarra trid tkun taf liema korda qed iddoq u mhux ittihom bla doċċ. Ara, il-kitarra ta' Nunu fiha 6 kordi u kull waħda tagħmel ħoss differenti. Nunu qed juri lil tetu li kull korda tagħmel ħoss differenti anke skont fejn tpoġġi jdejk fuq l-għonq tal-kitarra. Issa, tetu qed jgħid lil Nunu li jixtieq jibda jitgħallem idoqq il-kitarra kif suppost. Tajjeb tetu, mela issa tista' tibda tmur għal-lezzjonijiet tal-kitarra ma' Nunu. Ejja nilagħbu logħba. Għandna dawn iż-żewġ stampi ħdejn xulxin. Imma fl-istampa tal-lemin hemm xi ħaġa differenti. Tridu xtejnuni nsiba. Indunajtu x'hemm differenti fl-istampa tal-lemin minn dik tax-xelluk. Ekku, fl-istampa tax-xelluk tidher kitarra kannella, filwaqt li fl-istampa tal-lemin il-kitarra hija blu. Jeżistu aktar strumenti li bħal kitarra għandhom il-kordi? Tafu x'inhu dan? Violin. Il-violin trid iżommu taħt geddumek, u mbagħad trid tuża l-prua biex iddoqqu. Xi ġmiel ta' ħoss. U waraw din, kemm żgħira. Tafu x'insejħula? Ukulele. Il-ukulele qisha bħal kitarra żgħira. Imma ħafna drabi ikollha 4 kordi u mhux 6. Araw, 1, 2, 3, 4. U din faċilment iżomma f'idejk mhux bħal l-arpa. L-arpa hija strument enormi. Infatti, ħafna mid-drabi tkun mistraħa fuq l-art peress li tqila u kbira. Imma araw x'ħoss tagħmel. Xi ġmiel ta' melodija. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.